Illum nistaqna sammakom messaġġ ta' valur b'esperjenzi personali differenti. Nispera li dan il-messaġġ ikun ta' motivazzjoni l ħafna minnkom. Iftħu għodnejkom sewwa. L-imħabba u rispett prova ibza għalihom, forsi komplikati biex inti vera tifhimhom. ħaġa waħda li l-jek ta' inti ġifija mebżalija mek fil-ħajja mux dejjem inti isibhom jekk jogħġbok ikun minn ikun li dak minnhom. Apprezzhom ħafna għax ma tfadalx minnhom, mhux qed ngħidlek li spiċċaw f'din id-dinja ma żgur mhijiex faċli biex insibu bħalhom. Jekk hux mill-familja jew anke mill-ħbieb, dawk id-din hemm biex iżidu lek sieq. Jekk int bidwejja u tħossok ħażin ukoll daw vera qegħdin hemm biex jgħinuk tfiq. Din hija l-verità trid taċċettaħħa, trid u ma tridx prova kompli ftit magħha, mhux nikmandak biss intik ftit parir. Qabel l-alloġġ jidur u l-ħin isir, ħantik pariri biex inti żomm f'moħħok, ħalli l-ħadd jipprova innessi jagħmlok nagħmillek imħatar li xorta tinsihom jew anke tipprova taqbad u tarmihom. Ħobb il-familja u anke l-bieb żgur mhux forsi dawk lesti jiftulek il-bieb. Oqgħod attent mill-bieb li inti tagħmel u tażel għax ħafna jekk ma dawx tagħmel. Oqgħod attent ukoll minn ħaġa waħda, ħafna minn nies jitraduk ma nafx għala, kun naf li verament dawk ma jfittxuk lura dawk ħarbu daqshekk issa x'tagħmel allura. Dak ftit pariri li jien nistantik, ftakar msewwa qabel inħallik, ngħidlek tal-aħħar ibżaqqa l-imħabba dawn flimkien fil-ħajja jagħtuk lilek saħħa.